Iż-żoni marittimi u l-klima, elementi li kellu jgħaddi żmien biex ikunu kkunsidrati bħala ġid komuni tal-bniedem. U l-internet għandu jkun ikkunsidrat bl-istess mod? Din hija mistoqsija li tqajmet mill-mibgħut speċjali tal-Prim Ministru għan-Nazzjonijiet Magħquda Alex Xiberra Strigona dan meta indirizza konferenza tan-Nazzjonijiet Magħquda brabta ma' dan is-suġġett fi New York. L-internet ilu fostna l-bosta deċenji, madankollu qatt ma sar sforz dwar kif għandha tkun protetta l-governanza tal-internet fuq livell internazzjonali. Għandna nħallu l-internet jiżviluppa waħdu mingħajr ebda liġi li tirregolah, għandna nipproteġu l-internet ħaġa li nħolqot mill-bniedem. Tul dawn is-snin l-internet ġab miegħu bosta sfidi li qed jaffettwaw is-soċjetà internazzjonali bħal dik ta' cybercrime. Se naslu f'punt l-internet jitmexxa bliġi ta' ġungla. Waqt il-konferenza ta' livell għoli Alex Xiberra Strigona fakkar fi proposti li saru fil-passat u li nataw il-ġemp. Bħal proposta tas segretarju tal-Istat Amerikan John Kerry li suġġerixxa l-bżonn li jkun hemm qafas legali li tiggarantixxi stabilità fl-industrija tas-cyber. Mod li saħansitra jnaqqas il-konflitt fil-waqt li permetti li l-internet ikompli fjorixxi u jiżviluppa b'mod regolat. Idea li dwara jeżisti xettiċiżmu mir-Russja u ċ-Ċina. Alex Xiberra Strigona rrimarka li minkejja dan kien hemm elementi li dwarhom iż-żewġ pajjiżi qablu bħal bżonn ta' fiduċja u promozzjoni ta' normi li għandhom jiggarantixxu sigurtà tal-informazzjoni internazzjonali. Xiberra Strigona fakkar kif Malta ħadmet biex żoni marittimi ikunu kkunsidrati bħala ġid komuni, ħidma li waslet għal liġi li tirregola l-ibħra. L-istess ħaġa tista' ssir għall-użu tal-internet.